Il-Maġistrat Rachel Montebello reġa' ċaħdet it-talba l ħelsim mill-arrest tan-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Id-deċiżjoni ngħatat fit-tmiem seduta li fija komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra Fenech u li matula komplew jinstemmu recordings ta' konverzazzjonijiet bejn Fenech u Melvin Thomas, il-middleman li ngħata l-maħfra presidenzjali biex jikxef kull ma jaf dwar il-qtil ta' Caruana Galizja. F'recording minnhom Thomas pretenda li Fenech ikellem lill-ex Prim Ministru Muscat biex it-tlet eżekuturi, l-aħwa Alfred u George Da Giorgio u Vince Muscat, jingħataw il-ħelsim mill-arrest. Dan għax beda jibżal il-koħħu kien se jekxef kollox. Ma dana kollu Fenech irrifjuta x'qallu l-din kienet l-arħaġa li jista' jagħmel. Thomas jinstema jistaqsi wkoll lil Fenech jekk jafx lill-imħallef Mizzi li għal darba tnejn xi ħadd ittalba l-ħelsim mill-arrest tal-akkużati. Hawn ukoll Fenech qallu li l-Mizzi ma jafux u lanqas li kieku kien jafu ma kien se jkellmu biex jagħmel xi ħaġa bħal din. Ix-xhieda allega wkoll li Mario De Giorgio u l-aħwa De Giorgio kien qallu li ħutu bagħtu messaġġ lil Chris Cardona dwar il-ħelsim mill-arrest, iżda dan injorhom. Fir-recording Thomas stemma jgħid lil Fenech li daqskemm seta' jgħinhom Cardona ma setax jgħinhom Joseph Muscat għax Cardona kien misla tal-qorti waqt li Muscat qatt ma kien il-qorti. Fis-seduta l-avukat tal-familja Caruana Galizja Jason Azzopardi prova jimplika li fir-recording issemma s-segretarju parlamentari Alex Muscat. Dan għax fir-recording Fenech jgħid lil Thomas li se jkellem lil wieħed Alex. Thomas qal li ma jafx għal min kien qed jirreferi u ma jaf lil ħadd Alex. Jason Azzopardi qal lil Thomas, ħanejnek jien, taf min kien wara Keach Cambry, Alex Muscat. Għal dak beda jirreferi. Iżda Thomas qal li ma jafx minn Alex Muscat waqt li Jorgen Fenech dar jagħmel sinjal brasu f'lawla li naqasu ma jaf minnu. Fil-bidu tas-seduta l-Maġistrat Montebello kellha kliem ibes fil-konfront ta' dawk li għaddew it-traskrizzjonijiet tar-recordings lill-medja. Għamli ta' ċara li fuq dawn it-traskrizzjonijiet hemm divjet. Il-Maġistrat qalet li tinsab imħassba wkoll b'dak li ntqal fil-medja mid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Qalet li dan għamel insinwazzjonijiet fil-medja dwar l-affidibilità tar-recordings. Iżda Jason Azzopardi anke jekk ammetta li fl-artiklu kien hemm ismu, qal li mhux hu tkellem mal-medja. Il-qorti ordnat biex wara li jinstemmu recordings kollha jitelu jiġdu Johan Cremona, Keach Cambry u Kenneth Camilleri, tliet min-nies li jissemmew fir-recordings bejn Thomas u Fenech. Minnaħa tiegħu l-Ispettur Keith Arno qal il-Pulizija għad għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha dwar dan il-qtil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One. Permezz ta' OnePlay.